Minn Ruma għall-Art Imqazza. Il-Presepju Malti se jkun prominenti fil-pjazza ewlenija f'Betlem ftit bogħod mill-post fejn twieled Ġesu u faċċata tal-Knisja ta' Santa Katerina li hi magħrufa għall-Qudies ta' Lejlet il-Milied. F'konferenza tal-aħbarijiet kien spjegat kif dan il-presepju, xogħol l-artist Manuel Grek u t-tim tiegħu se jkun eżibit hemm bejn is-16 ta' Diċembru u l-20 ta' Jannar. Dan biex jolqot 3 milidijiet, dak Kristjanu Kattoliku fil-25 ta' Diċembru u dawk Ortodossi Griegi u Armeni fi 17 u 18 ta' Jannar, kif ukoll għad ta' attivitajiet oħra ta' żmien il-miliet. Dan il-presepju s-sena li għaddiet irċieva kummenti pożittivi ferm meta ntrama fi Pjazza San Pietru fil-Vatikan, presepju li żaru u faħru il-Papa Franġisku stess. Tkellimna mal-artist Manuel Grek li spjegalna x'kien il-ħsieb tiegħu u tat-tim tiegħu meta bdew il-ħidma fuq dan il-presepju. L-ewwel qabel kollox pruvajna npoġġu isem Malta u naħseb li rnexxielna daqskemm issemma l-Luzzu. Issa oħra ġifieri mant il-Papa nnifsu stess li l-ħin kollu isemmi dan il-Luzzu Malti. Naħseb l-iskop u l-idea tagħna waslet għand in-nies li mhumiex daqshekk familjari ma' tradizzjonijiet tagħna. Żied jgħid li jinsab onorat ferm li wara l-Vatikan issa xogħlu se jkun eżebit ftit metri bogħod minn fejn twieled Ġesu Kristu. It-tim li ħadem fuq dan il-presepju ikkonsista f'madwar 20 persuna u se jkunu madwar 11 li jmorru Betlem biex jarmawh. Betlem hu post infittex ħafna mill-Pellegrini hekk kif hu stmat li ma' 3 miljun persuna iżuru dan il-post, numru sostanzjali minnhom propju f'dan iż-żmien tas-sena.